Fl-aħħar jiem iddominaw l-aħbarijiet iż-żjarat tal-Prim Ministru f'diversi bliet kapitali Ewropej bitħejjija l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u fil-waqt li hemm kien qed jintbagħat il-messaġġ politiku fil-belt kapitali tagħna kienu għaddejjin it-tħejjijiet loġistiċi. Ninsabu biss xahar bogħod minn meta pajjiżna jieħu fidejh il-Presidenza Ewropea. Ħafna mix-xogħol fil-Palazz tal-President diġà lest u bħalissa għaddej ġmielu ix-xogħol biex tintrama il-mejda li madwarha se jiltaqgħu il-Ministri tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Żorna x-xogħlijiet u stajna ninnutaw li mill-aħħar darba li żorna l-post issa trestgħu il-kmamar tat-tradutturi fuq in-naħa fejn xi darba kien ipoġġi l-Speaker tal-Kamra kif ukoll in-naħa tal-Strangers Gallery. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzo Zoppardi spjega kif kull ma jonqosu li titlesta il-mejda li se tkun iċ-ċentru tal-attenzjoni tul is-sitt xhur tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fadal ovvjament li jintrama l-aħħar equipment li għandu relatat mal-laqat bħal dawn, pero nistgħu ngħidu li fil-ftit tal-ġranet ħankunu qegħdin anka nibdew mbagħad it-testing ma rridux ninsew li għandna translation booths, dak li għandu x'jaqsam mal-viżiv, hemm sensiela ta' affarijiet li nistgħu ngħidu li fl-aħħar ix-xogħol ikun qed jaqgħad biex bekk inkunu preparati u mħejja bl-aħjar mod biex nibdew nospitaw il-laqat li kienu qed jiġu mfassla bħala parti mill-Presidenza. Il-Kamra li kienet tintuża biex jiltaqgħu il-kumitati nbidlet f'kamra għal laqat bilaterali, trestgħu l-uffiċini għad-delegazzjonijiet u għadu għaddej l-intervent ta' restawr fuq il-ħitan tal-Palazz. Trestgħu wkoll ix-xogħol fiċ-ċentru tal-Midja, il-post li se jara qatt ta' ġurnalisti jirrapportaw id-deċiżjonijiet li se jittieħdu f'pajjiżna biex issa l-preparamenti li bdew minn Ġunju tal-2015 waslu biex jintemmu. Nistgħu ngħidu li ninsabu fl-aħħar fażi tax-xogħlijiet, qegħdin fil-stadju li qegħdin narmaw l-aħħar xogħlijiet u fil-fatt il-kuntratturi qegħdin bħalissa jarmaw il-mejda tas-sala prinċipali, għaddejn il-final touches anka fl-armar tal-apparat li se jkun qed jintuża, ġifieri bażikament qegħdin qrib l-aħħar tax-xogħlijiet biex bekk dan il-post ikun imħejji kif meħtieġ għall-Presidenza. Bekk il-Kamra li xi darba rat uħud mill-ikbar dibattiti fl-istorja ta' pajjiżna fi ftit jiem oħra se tara dibattitu ieħor, wieħed kumpless, dak dwar il-ġejjieni tal-Ewropa.